L-istrumenti li fil-jiem tas-sajf ħolqu atmosfera brjuża f'kull belt u raħal f'pajjiżna, it-tnejn filgħodu stempħu fl-iskejjel primarji tal-Kalkara u ta' Bormla bħala parti mill-proġett Banda Storja. Il-proġett sar bil-parteċipazzjoni tal-Banet tas-Sagra Familja tal-Kalkara u ta' San Ġorġ ta' Bormla. F'sala mimlija tfal, il-bandisti kienu akkumpanjati b'atta karattri fl-istorja, b'uħud mill-istrumenti interpretaw ukoll il-karattri fl-istorja. Jessica Lulu Clinton Kutajjar, l-assistenti sul mastrijiet tal-Banet u l-koordinaturi ta' dan il-proġett, qalu l din l-inizjattiva qed tkompli tagħti sens komunitarju lil Banet fejn id-darba mhux qed jibqgħu biss fil-gażini iżda jimirħu fl-iskejjel ma' tfal biex jagħmlu parti mill-edukazzjoni tagħhom. Il-kunċett wara li qed nirrakkontaw l-istorja ta' Pietru Lupu permezz tal-banda, permezz tal-istrumenti, bil-ħsieb li l-istudenti flok ġebnihom lejn il-gażini tħallna aħna ġew l-iskejjel. Clinton Kutajjar qal li l-banda għandha sema ewlieni mill-kultura Maltija. Fl-aħħar mill-aħħar il-kultura mużikali hija importanti kemm għall-banet tagħna tal-lokal kif ukoll anke għan-nazzjon. Fl-aħħar mill-aħħar mużika hija kultura li biha nistgħu nferħu n-nies tinnota f'kull attività, il-mużika dejjem hemmhekk. Allura lan tagħna huwa li naqbdu tfal kemm jista' jkun minn ta' żgħira nrammuhom fil-kultura mużikali biex eventwalment nibqgħu tilgħajnu jkollna iżżemm mużiċisti li jirreplacjaw l-antiki li eventwalment jispiċċaw bil-mod il-mod. Il-proġett Banda Storja huwa ffinanzjat mill-Kunsill Malti għall-Arti taħt il-Fond Komunitajiet Kreattivi. Il-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici li kien preżenti fl-iskola primarja tal-Kalkara saħaq li l-arti u l-kultura joffru kulur dejjem lil ħajjitna u għalhekk fl-2018 se jkun hemm 2 miljun proġetti ta' fondi għall-Kunsill tal-Arti.